Blaqal il-ħidma u d-determinazzjoni ta' Gvern Laburista fl-aħħar 11-il xahar ġew rilokati 507 immigranti li huwa ħafna iktar mill-medja ta' 165 immigrant li Gvern Nazzjonalista fl-aħħar 11-il sena tiegħu irnexxielu jirreloka barra l-pajjiż kull sena. Stqar dan il-kandidat tal-Partit Laburista l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Sharon Guder meta tlieta filgħodu kien qed jieħu sehem fuq il-programm TVAM fuq il-PBS dwar l-immigrazzjoni. Sharon Guder kwota studju li sar mill-Uffiċċju tal-Kummissarju tar-Refuġjati flimkien mal-Ministeru tal-Intern li minnu ħareġ li pajjiżna jiflaħ biss medja ta' 250 immigrant fis-sena li minnhom 63 biss kapaċi jiġu integrati fis-soċjetà tagħna. Din is-sena biss pajjiżna rċieva 2008 immigrant. Guder żied jgħid li pajjiżna għaraf li din il-problema ma tistax tissolva minn Malta weħidha u jinnota bi pjaċir kif l-Unjoni Ewropea wieġbet għall pressjoni tal-Gvern Malti u fil-Kunsill tal-Unjoni Ewropea li ser isir f'Marzu li ġej, il-Prim Ministri madwar il-mejda ser jintalbu biex jaqblu fuq timeframes speċifiċi ta' meta l-proposti msemmija se jiġu implementati. Tenna li din hija differenza fl-attitudni ta' bejn iż-żewġ gvernijiet. Gvern Nazzjonalista li politikament qatt ma resaq viċin li jsolvi din il-problema, għal Gvern Laburista li wassal lill unjoni Ewropea għal set ta' proposti konkreti biex issa jitwettqu f'perjodu speċifiku. Sharon Guder qal li fl-2013 daħlu 2008 immigranti li minnhom 1839 applikaw għall-ażil. Minn fost dawk li applikaw għall-ażil 1497 l-applikazzjoni ġiet konkluża li minnhom 1046 ingħataw xi tip ta' protezzjoni filwaqt li 437 applikazzjoni ma ntlaqgħux. 372 l-applikazzjoni għadhom pendenti u minn dawk pendenti 196 dalwaqt jiġu konklużi. Dan ifisser li l-1497 applikazzjoni li ġew konklużi ħadu medja ta' inqas minn 3 xhur. Dan ġara li xtħaffef il-proċess u żiedu l-bordijiet tal-appelli minħabba li ġew assenjati u mħarġ iktar nies biex iħaffu l-proċess u min għandu dritt tal-ażil jingħata bla dewmien, tenna jgħid Sharon Guder.